Għaddejjin ġmielhom il-preparamenti għall-attività tal-Partit Laburista ta' nhar il-Ħadd li ġej fit-Trade Fairgrounds in-Naxxar ir-Rally Team Malta. Il-qofol tar-Rally Team Malta se jkun il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela li matul il-ġimgħa ħabbar l-ewwel proposti għal futur isbaħ għal pajjiżna. Għal dan ir-rally in-nies huma mistiedna jirreġistraw għal post bil-qiegħda hekk kif l-attività qiegħda ssir b'responsabilità. L-ispettaklu jibda fl-4 ta' wara nofsinhar u fl-aħħar sigħat kien għaddej l-armar fin-Naxxar għal din l-attività mill-isbaħ b'messaġġ pożittiv ta' Malta flimkien. Id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef qal kif din l-attività mistennija tagħlaq l-ewwel ġimgħa tal-kampanja elettorali ġimgħa pożittiva. Attività mill-isbaħ ta' skala kbira nappella l kulħadd sabiex propju jingħaqad magħna milli tisegwina seta' jara anke il-livell ta' preparazzjoni tal-Partit Laburista sejħet l-elezzjoni immedjatament wara bdejna bil-proposti li jolqtu il-kulħadd jekk huwa tnaqqis fit-taxxi, jekk huwa n-negozji, jekk huwa iż-żgħażagħ, jekk huma l-anzjani u ħankomplu għaddejjin b'dan ir-ritmu l-appell tagħna huwa li tingħaqdu propju magħna nhar il-Ħadd għall-ewwel attività tal-massa b'mod differenti minn kampanji oħrajn ta' din il-kampanja elettorali. Mikallef għal kif nhar il-Ħadd għandha tingħata merħba mill-isbaħ lill-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela dan anke wara li din il-ġimgħa kellu jieqaf għal jum il-kampanja elettorali biex qiegħda l-interessi nazzjonali f'summit fi Brussell. Prim Ministru ovvjament hemmhekk ġab il-pajjiż l-ewwel kif jagħmel dejjem bħala statista u minkejja li qegħdin f'kampanja elettorali telaq kollox minn idejh biex imur jattendi wkoll għall-obbligi internazzjonali tiegħu bħala Prim Ministru ta' dan il-pajjiż f'isimna bħala Maltin u Għawċin minkejja dan il-kampanja elettorali baqgħet għaddejja u l-Prim Ministru ovvjament ikun on the campaign trail kif l-impenji tiegħu ta' Prim Ministru jippermettulu u jkun lura mbagħad bħala mexxej tal-partit ukoll bħala parti din il-kampanja. Wieħed jista' jirreġistra għal post fuq is-sit partitlaburista.org jew billi ċempel fuq 2090 1751.